Għandek min tagħmel x'tagħmel dejjem se jsibu xi maqdru. Sostna dan il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gava f'intervista mal-Gazzetta Sunday Times of Malta meta kien mistoqsi jekk kienx konxju b'diversi każi fejn ċittadini jmorru jirrapportaw fl-assess tal-Pulizija u jintbagħtu l-hemm u jekk kienx konxju bil-fatt li l-poplu qed jgħid li l-Pulizija mhux qed jieħdu biżżejjed azzjoni quddiem il-korruzzjoni. Kummissarju sostna illi mhux perfett imma l-poplu għandu fiduċja fil-korp imexxi minnu. Ħafna diskors dwar korruzzjoni fil-pajjiż u l-pulizija jidher li ma taġi xejn. Hemmhekk ma taħsibx li hemm nies li jħarsu lejn il-pulizija m'għandhomx fiduċja fil-korp tal-pulizija? Għandek min tagħmel x'tagħmel dejjem ħajsib xi maqdar. U jiena b'ebda mod u qed ngħid li aħna korp perfett. Angelo Gava li ilu jaħrab minn intervista ta' Net News għal dawn l-aħħar ġimgħat baqa' jinsisti mat-Times dwar il-fiduċja illi il-poplu għandu fil-korp u mistoqsi x'inhuma l-akbar suċċessi taħt it-tmexxija tiegħu għal bidu naqas milli wieġeb ċaru tont għalkemm sussekwentament qal li s-suċċess huwa il-fiduċja tan-nies fl-istess korp tal-Pulizija. Mistoqsi dwar il-qtil ta' Nicolette Gershi u l-fatt li din il-mara għamlet rapport mal-Pulizija u sawwara li nqatlet talba tagħha kienet qed tiġi proċessata, Gava saħaq illi ma kienx se jwieġeb fuq każ speċifiku għax għaddejja inkjesta maġisterjali. Iva, kien imsiefer, imma il-mod kif il-pulizija ma baqax tiġri warajh. Saħansitra meta dan daħal Malta u saret taf l-qiegħed Malta u ma ġabritux. Taħseb li aċċettabbli dan jew le? Mario, tifhem li jiena qed tirreferi għal każ speċifiku, każ li dwaru hemm inkjesti, tajjeb iktar hemm inkjesta maġisterjali, hemm l-Independent Police Complaints Board, hemm numru ta' skrutinju bħalissa kien fuq il-korp tal-Pulizija u anke fuq entitajiet oħra x'taf l-aħħar mill-aħħar bħal numru ta' erjas oħra li jaħdem fihom il-korp tal-Pulizija hija erja ta' Malti stakeholder. Indikat lill-Pulizija li dan qiegħed Malta. Sal-ħadd ma ġara xejn. Il-ħadd inqatlet. Mario, nerġa' ngħidlek, jien ma nistax nitkellem fuq każijiet speċifiċi, b'mod ġenerali però ir-rapporti jiġu analizzati u għandek risk rating. U ansista illi matul l-aħħar sena biss il-Pulizija rċevew mal-2000 rapport b'rabta mal-vjolenza domestika u saħaq għal aktar minn darba illi ma kienx se jkummenta dwar il-każ ta' Gershi. Mistoqsi dwar il-każ tal-omiċidju ta' Bernice Kassar fejn anke din il-mara kienet marret ant il-Pulizija u xorta waħda spiċċat maqtula. Angelo Gava refera l-inkjesta Valencia fejn konkludiet li anke f'sistema perfetta dawn l-inċidenti se jibqgħu jseħħu. Intant, mistoqsi kif jista' jibqa' jgħid illi l-poplu għandu fiduċja fil-korp immexxi minnu meta min ikollu informazzjoni qed ikollu jmura għand persuni terzi bħal ġurnalisti jew avukati voċiferi fost oħrajn Jason Azzopardi. Angelo Gava insista illi ma huwa vera xejn li l-Pulizija ma huma qed jagħmlu xejn quddiem l-iskandli tal-Vitals, identità u l-benefiċċji soċjali. Naf il-waqt li brabta mal-każ Vitals insista li l-Pulizija qed twettaq investigazzjonijiet ulterjuri. Il-Pulizija resqed diversi, jiġifieri l-akkuża li ssirlek li ma tkunx il-pulizija li tieħu l-lid f'investigazzjonijiet dwar korruzzjoni. Mu veru xejn, jiġifieri semmejt ta' social security, semmejt tal-identità, min għandu l-lid fihom. Mistoqsi jekk qatt kellu interferenza mill-Prim Ministru Robert Abela l-Kummissarju ċaħat kategorikament u insista li ġeneralment ma jitkellmux tant illi nesa meta ltaqa' miegħu l-aħħar. Bil-Kummissarju finalment jgħid illi l-aħħar illi ltaqa' miegħu kien fl-iskambju tal-awguri tal-miliet. Kemm il-darba tiltaqa' miegħu? Laqqas inkellmu b'mod ġenerali, jiena ġifieri laqqas naf meta l-aħħar Vitals u l-mod kif tipproċedi qatt ma. Assolutament, jiena naħseb l-aħħar darba li tqajt mal-Prim Ministru kien fl-awgurju tal-miliet, ġifieri hija xi ħaġa uffiċjali il-heads of entities immorru jagħtu l-awgurju tal-miliet, naħseb li kien dakinhar. Francisco Gattania, Net News.